Il-Gvern qed jibqa' ċass quddiem il-problema li qed tolqot mijiet ta' persuni fosthom qatt ta' anzjani, sitwazzjoni li tista' twassal biex dawn jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Meta saqsejnieh jekk għandux ċifra ta' kemm hawn nies li għandhom il-kirja ta' qabel 1995, il-Ministru tal-Housing der jiftaħ il-fajl li kellu qudiemu iżda baqa' ma weġibx id-domanda tagħna filwaqt li refera għal rapport ta' 11 il-sena ilu. Għandek idea kemm hawn nies bil-kirjiet ta' qabel 1995? Mela ħanibdew daqsxejn. L-ewwel rridu nifhmu li hawnhekk illum qed nitkellmu mhux fuq il-kirjiet ta' qabel 1995, qed nitkellmu fuq il-kirjiet liberalizzati. Naħseb hekk inti tħares lejn iċ-ċensiment li kien sar fi żmien Gvern Nazzjonalista, titkellmu fuq 2010. Hemmhekk għandek l-istatistika kollha, m'għandix in-numru eżatt, però ċertament illum il-ġurnata statistika differenti għax inti ħafna min-nies wara xar snin inti daw il-kirjiet dak iż-żmien l-aħħar riforma li kienet saret kienet li ma jibqgħux kemm jista' jkun jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra ħlief dawk li għandhom it-tfal. Dan ifisser li sa issa wara 8 snin ta' Gvern Laburista din l-amministrazzjoni għadha qed tibbaża fuq rapport li sar lura fl-2010 minn Gvern Nazzjonalista. Kien numru ta' ġimgħat ilu meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem għall-ewwel darba dwar din is-sitwazzjoni li hija tankwid kbir għal posta u meta staqsejna lill-Ministru x'inhu jagħmel biex isolvi din il-problema tal-kirjiet Galdes għalina biss li se jibdew jitkellmu. U aħna ħankun qegħdin nitkellmu niddiskutu wkoll mal-settur involuti fost oħrajn anke mal-sidien mal-inkwilini affettwati biex imbagħad kif għamilna fi proċess bħal da jkun trasparenti, jkun professjonali u bekk naslu biex ikollna wkoll soluzzjoni għal din ir-riforma. Saqsejnieh ukoll xi tweġibiet se jagħti lil persuni li għaddejjin minn din il-problema u bi kliemu ikkonferma li m'għandux proposti. Però semmejt is-soluzzjoni, għalissa soluzzjoni hemm. Jien naħseb qabel ma naġlu mill-immorru nfajru l-proposti, irridu nitilqu għal eżerċizzju fejn wieħed jikkonsulta u jitkellem. Intant lill-Ministru tal-Housing saqsejnieh ukoll jekk għadux jaħsibha bħas-sena l-oħra meta kien qal li f'Malta m'hawnx problema ta' housing, iżda anki hawn naqas milli wieġeb. Onorevoli, ftit aktar minn sena ilu inti kontat li m'hawnx problema fil-housing, għadek temmena di? Jiena jiddispjaċini. Kontat fuq l-istazzjon Laburista fuq ir-radio. Il-Partit Nazzjonalista jipprova jislet parti minn diskors li nkun qed. Iva, ma għadek temmena jew le sens din l-isqarrija? Jew inkella ħad titkellem inti. Jiena nerġa' ngħidlek. Għaliex fuq kollox jiena nemmen aħna m'għandniex xi problema kbira ta' housing. Galdes daru mal-ħajt wieġeb għalih innifsu u qal li fl-aħħar 3 snin ħadem u għamel il-proġetti dan meta huwa fatt magħruf li dawn il-proġetti għadhom ġebel u saqaf jew saħansitra pedamenti u fi 8 snin Gvern Laburista għadu ma nawgura l-ebda unit ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali. Jekk tittara minn ħadem fuq il-housing f'dal aħħar 3 snin, ħares lejn il-proġetti li għamilt. James Aronellu, Net News.